U tajjeb li ħan itkellem jien naqra fuq bniedem li semmejt qabel, waqafni Nostradamus, ħafna jassumu li Nostradamus għamel xi profeziji li fil-fatt saru realtà. M'għandix il-ktib qudiemi, jiena l-ktib għandi ta' Nostradamus bil-Franċiż u bl-Ingliż, għandha ħafna kotba fuq ukoll ta' nies li jemmnu fih nies li ma jemmnux. Imma x'għamel Nostradamus? Nostradamus kien bidem makak, pero ovvjament kien limitat għal dak iż-żmien, ġifieri pereżempju u kien astrologu, kien jagħmel xi jams, kien jagħmel il-jams, li dak iż-żmien kien xi ħaġa ovvjament tagħmel il-ġam hija xi ħaġa. U kien jipprova jagħmel anke xi fejqan, xi mediċina, dak iż-żmien fi żmien kien hemm il-pesta. U kien inventa xi pastilji biex ifejqu l-pesta ma rnexxewx ovvjament. Imma kien kiteb dawn l-siècle, centuries, kienu kwattrini li m'għandhomx data, ġifieri mhux qegħdin kronoloġiċi, mhux wara xulxin, pereżempju 1567, 1560, ġifieri qegħdin imħawdin, issemmaw xi dati fihom, all right? U mimlijin metafori, simboli u tinterpretom kif trid. U ħafna jgħidu dan abbassar Hitler u l-Ġermaniżi għax hemm il-kelma pereżempju Germain u mill-kelma Hister li għallu Hister ifisser Hitler li mu veru xejn. Hister kienet l-isem ta' xmara Danube dak iż-żmien hekk jgħidu la Hister issa kombinazzjoni tiġbaħ Hitler. Imma hija Hister kienet irreferja Hister Germain, mhux German, Germain tfisser aħwa. Dak iż-żmien anke fl-Ingliż kien jidħol kelma Germain tfisser aħwa. U kien jirreferi ħafna affarijiet, profeziji jipprova. Affarijiet jiġraw fi żmienu, mhux affarijiet ta' wara. Imma il-mod kif huma vagi tista' tinterpretom kif trid. Wara li jiġru ma, mhux qabel.